Il-Prim Ministru Roberta Bela flimkien mal-Ministru għal-Għawdex Clint Camilleri inawguraw il-Padiljun Sportiv u Akwatiku fil-qalba tar-Rabat Għawdex. Dan il-padiljun joffri faċilitajiet sportivi u akwatiċi fuq ġewwa tal-ogħla livell kemm għall-użu lokali, nazzjonali u internazzjonali. Minn pixxina ta' daqs olimpiku sa' spazji speċjalizzati u żoni terapeutiċi oħrajn, dan il-kumpless jinkludi wkoll faċilitajiet għal diversi disċiplini oħrajn, inkluż il-basketball, il-futsal, it-tennis, it-table tennis, il-padel, l-squash, il-badminton, il-volleyball, il-netball, il-handball, il-ġinnastika, l-isfin u l-arti marzjali. Waqt l-inaugurazzjoni l-4 fil-għaxija, il-Prim Ministru Roberta Bela elenka kif permezz ta' dan l-investiment li hu wieħed minn kullana ta' proġetti li qed jitrasformaw l-Gżira Awċija se jforma l-bażi tal-istrateġija reġjonali għal Għawdex li l-Gvern nieda u li issa qed jimplementa. Il-Prim Ministru rimarka wkoll kif flimkien ma' dan Għawdex qed jesperjenza proġetti oħrajn għal kwalità tgħixin aħjar. Dak li investejna f'dan il-proġett huwa aktar minn 3 darbit iżjed dak li ġie investit fi proġetti sportivi mill-2008 sal-2012. Fi proġett wieħed biss. 3 darbiet iżjed minn dak li ġie investit f'medda 4-5 snin fil-proġetti sportivi kollha tal-Gżira biex tifhmu il-kobor tal-investiment li sar. Min-naħa tiegħu, il-Ministru għal-Għawdex stqarr li din l-okkażjoni kienet ġurnata storika għall-Gżira u issa dan il-padiljun se jkun qed jipoġġiha fuq il-mappa internazzjonali. Huwa kumpless sportiv li ser ikun mhux biss qed iservi ta' pjattaforma l-atleti tagħna, fl-aħħar mill-aħħar ukoll residenti kollha, iżda aktar minn hekk ukoll ser ikun kapaċi nibdew nixbdu lend il-Gżira turiżmu speċjalizzat, turiżmu sportiv li permezz ta' dan il-faċilitajiet ser nkunu nistgħu nagħmlu dan għall-ewwel darba. Dan huwa proġett massiġġ, proġett li gburi ngħid li dan il-Gvern kien propju dak li wettqu. Fil-padiljun stess, One News tkellem mal-perit li kien responsabbli mill-proġett, Godwin Sultana. I'm very satisfied that we're getting inundated with all the booking requests from not only the community clubs, individuals, but also from international bodies that want to come and do training camps and competitions here. So, I mean, we're looking quite booked for the year to come, which is the greatest satisfaction.